Illum nagħmlu l-festa ta' Santa Bibjana Verġni u Martri. Fis-sena 363, il-Gvernatur ta' Ruma ta' dak iż-żmien kien Apronius. Santa Bibjana soffrit persekuzzjonijiet kbar minnu. Hija kienet bint Flavjan, kavallier Roman, u Dafrosa, martu li kienu Kristjani. Flavjan kien torturat u mibgħut fl-eżilju fejn miet. Dafrosa qatewla rasa u ż-żewġ ibniet tagħhom, Bibjana u Dometrija, kienu mibgħuta jagħmlu xogħol li ma rridux jagħmluh u tħallew isofru l-faqar. Apronius jara dan il-ġuħ u dawn in-nies ta' qudiemu ma tagħtux filgħajn. Dometrija wara li qalet il-fidi tagħha quddiem il-Gvernatur, bl-eċitament waqgħet mejta. Santa Bibjana wara dan intbagħtet għand mara ħarxa, iżda għal dak li għamlet ilha l-Verġni Bibjana baqgħet fidila għar-reliġjon. Għal dan Apronius ordna li Bibjana tiġi marbuta ma' pilastru u jsawtuha bis-swat taċ-ċomb sakemm tmut. Il-qaddisa aċċettat dan is-swat bil-ferħ ta' Alla.